Il-kontijiet tad-dawl f'Malta ma jistgħux jolew aktar. U dan għaliex l-ekonomija ma tiflaħx għal iktar żidiet bħal dawn. Din hija l-konklużjoni tar-rapport li sar għall-Gvern mill-kumpanija PricewaterhouseCoopers lura fl-2009. Ir-rapport tal-PricewaterhouseCoopers jgħid li kważi 5% ta' dħul tal-familji Maltin u Għawċin imur għal kontijiet tad-dawl. U dan meta skont studji internazzjonali il-piżijiet tal-kontijiet tad-dawl m'għandhomx jaqbżu l-4% ta' dħul tal-familji Maltin u Għawċin. Dan minnu nnifsu jgħid ir-rapport tal-PricewaterhouseCoopers tal-2009 huwa indikazzjoni ċara li l-familji u l-ekonomija ma jifilħux iktar żidiet fil-kontijiet tad-dawl. L-istess rapport jikkonferma li l-kontijiet f'Malta mhux biss huma ogħla mill-medja tas-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea, iżda huma fost l-ogħla. Fatt ieħor jgħid ir-rapport 4 snin ilu mħejji mill-PricewaterhouseCoopers li jkompli jikkonferma li l-ekonomija ta' Malta ma tiflaħx l-iktar żidiet fil-kontijiet tad-dawl. Fir-rapport tagħhom lill-Gvern, PricewaterhouseCoopers għamlu wkoll analiżi ta' kif żdiedu l-kontijiet f'pajjiżna fuq medda ta' 17-il sena. PricewaterhouseCoopers jikkonkludu illi bejn l-1992 u l-2009 il-kontijiet tad-dawl f'pajjiżna żdiedu b'145%. Konklużjoni oħra tal-istudju tal-PricewaterhouseCoopers hija li l-ikbar żdiediet fil-kontijiet seħħew mill-2006 l quddiem taħt it-tmexxija ta' Lawrence Gonzi u għal darb'oħra 4 snin ilu PricewaterhouseCoopers kienu wissew illi m'hemmx lok għal iktar żiediet fil-kontijiet. Minn meta PricewaterhouseCoopers ippreżentaw lill-Gvern dan l-istudju tagħhom, il-familji Maltin u Għawċin illum qegħdin iħallsu t-tielet l-ogħla kontijiet fl-Unjoni Ewropea waqt li n-negozji qegħdin iħallsu t-tieni l-ogħla kontijiet. Bil-proposti mħabbra fil-lim li għaddew mill-mexxej Laburista Joseph Muscat, il-kontijiet tad-dawl jorħsu b'medja ta' 25% waqt il-kontijiet tal-ilma jorħsu b'5%.